Għal darb'oħra il-poplu Malti Wawċi laqa bih ġaru l-inizjattiva Children's Dreams, inizjattiva li permezz tagħha tinqata' x-xewqa tal-miliet ta' mijiet ta' tfal li jgħixu f'sitwazzjonijiet diffiċli. Issa li l-miliet qorob sew u l-maġġoranza tar-regali ingħataw lit-tfal, iltqajna ma' Remenda Borg Grek li ħadet ħsieb dan il-proġett li fissritilna kif fl-ewwel jumejn tal-kampanja kienu diġà inqataw nofs il-ħolmiet tat-tfal. Din is-sena superajna kull ħsieb li seta' kellna u anke dak kollu li għamilna sena l-oħra għaliex din is-sena propju kellna il-fuq minn 1200 ħolma ta' tifel u tifla li ġew maqtuwajn. Is-sempliċità ta' ħafna mit-talbiet minnha nfisha tmiss il-qlub. Ħafna tfal li xtaqu li jkollhom esperjenza li jmorru jixtru ħwejjeġ huma stess. Sfortunatament ikun hemm diversi tfal illi jaqilgħu rigali ta' ħwejjeġ matul is-sena, forsi anke ħwejjeġ li jkunu second hand, però huma qatt ma kellhom l-esperjenza li jidħlu ġo ħanut u propju jażlu l-ħwejjeġ tagħhom. Ħolmiet oħra kienu ikbar iżda nqataw ukoll, fosthom ta' tifla li xtaqet tkompli bil-lezzjonijiet ta' ġinnastika iżda l-familja tagħha ma felħitx tħallsilha. Grazzi għall ġenerożità għal darb'oħra anke ta' kumpanija li daħlet għal din it-tifla u propju sponsorjaw il-ħolma tagħha għal sena sħiħa u lesti li jekk it-tifla tibqa' tipprometti iktar il-qudiem jaħallsulha anke snin ta' wara. Iżda hemm xewqa li ma nqatax ta' tifel ta' 8 snin li qed jitlef id-dawl ta' jnejħu u li għandu bżonn laptop speċjalizzat għall-iskola. Dan it-tifel ikollu dan il-laptop speċjalizzat li ovvjament jiswa ferm iktar mill-laptops oħrajn, però permezz ta' dan il-laptop ikun jista' ilaħħaq anke ma' sħabu tal-klassi u wara kollox huwa bniedem illi huwa tifel li jipprometti ħafna, tifel li jħobb l-iskola. Min jista' jgħin jaqta' x-xewqa ta' dan it-tifel jista' jikkuntattja lill-Aġenzija Appoġġ għaliex wara kollox xemm isbaħ milli tagħti.